Il-ġimgħa l-oħra permezz ta' ħidma konġunta bejn il-Pulizija u d-Dwana, żewġ tirġiel Libjani ġew arrestati wara li nstabu jġorru 20,000 pillola ecstasy u 400 gramma kokaina. Iż-żewġ Libjani kienu għadhom kemm waslu Malta b'titjira minn Brussell. Mhux qed ikun esklużi li din id-droga kienet se tinbieħ f'pajjiżna waqt partiti li jiġu organizzati fi żmien il-festi tal-miliet. Is-Superintendent Norbert Chappara mill-iskwadra tal-Pulizija ta' kontra drogi jgħid li l-Pulizija f'dawn iż-żminijiet huma aktar attenti dwar traffikar ta' droga. ċans għal aktar abbuż ta' droga allura ħajkollok importazzjoni għal daqsan tkun qegħdin niffukaw minn qabel jaslu dawn l-events biex kemm jista' jkun nipprevenu l-droga milli tidħol f'pajjiżna. Il-qabda li għamlet il-Pulizija fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta hija meqjusa bħala waħda mill-qabdiet il-kbar illi saru riċentament. Dan huwa wieħed mill-qabdiet kbar li kellna. Din hija waħda mill-qabdiet kbar li kellna. Kellna simili tagħha, però din kienet waħda mill-qabdiet. Ma' One News, is-Superintendent Chappara jgħid li kieku ma saritx din il-qabda u l-pilloli ecstasy kienu jinbijaw dawn kellhom valur ta' eluf ta' euro. Però tammonta għal eluf kbar ta' euro. Il-kwistjoni hija li d-droga jiddependi kif tinbieħ, fejn tinbieħ, meta tibieħħa, fejn tibieħħa. Kultant nista' ngħidlek barra venue id-droga ġġib prezz u ġo venue ġġib prezz ola. Meta wieħed iqabbel il-qabda tal-ġimgħa l-oħra ma' qabdiet oħra li saru mill-Pulizija fil-passat għalkemm hija meqjusa bħala waħda kbira huwa l-ammont ta' kemm il-Pulizija tkun qed tistenna li tiġi traffikata f'dawn iż-żminijiet. Hija qabda simili li nkunu qegħdin nistennew bħal da żminijiet li wieħed jista' jkollna ġifieri. Però għalina kienet qabda importanti għax badnija kmieni. Iż-żewġ Libjani li ġew arrestati għandhom 21 u 22 sena u tnejn jgħixu fi Tripli. Sorsi li tkellmu ma' One News qalu li dawn irnexxielhom joħorġu id-droga mill-ajruport ta' Brussell għal fatt li s-sigurtà ta' dan l-ajruport huwa iktar iffukat fuq teddid terroristiku bħal ġar ta' splussivi. Iż-żewġ Libjani qed jinżammu il-ħabs ta' Kordin sakemm il-każ ikompli jinstema' fil-5 ta' Diċembru.